Sena wara oħra mwiegħda, deadline wara oħra miksura. Dan kien id-destin tal-iskola primarja l-ġdida tal-Qawra li suppost infetħet lura f'Settembru 2017. Bosta wiegħdi firħa tal-Ministru Evarist Bartolo u tal-Gvern Laburista li din xi darba sedet lesta, iżda din id-darba ma waslet qatt. Il-Ministru tal-Edukazzjoni, Owen Bonnici, irrepeta r-retorika tal-predeċessur tiegħu u qiegħed li issa it-tfal ta' San Pawl Baħar se jitlu fl-iskola l-ġdida tal-Qawra li kienet ilha varata mill-2015, iżda sal-lum għadha sit ta' kostruzzjoni. Taf tgħidilna meta se titlesta l-iskola primarja tal-Qawra? Iva, il-commitment diġà qed tagħdi fil-Parlament, il-commitment annwali din is-sena nkunu qed inawguraw l-iskola primarja tal-Qawra. U sabiex din l-iskola ma jkollix id-destin tal-iskola primarja ġdida ta' Witilajn li wara l-ftuħ tagħha baqgħu għaddejjin ix-xogħlijiet waqt li l-istudenti jitgħallmu fil-klassijiet. Tlabna lill-Ministru Owen Bonnici sabiex iserraħ moħħ il-ġenituri li fil-Qawra mhux se jiġi l-istess. Il-Ministru min-naħa tiegħu reġa' repeta r-retorika ta' Evarist Bartolo. Ġifieri se tagħtu garanzija li l-istudenti jitlu f'Settembru u li ma jibqgħux għaddejjin ix-xogħlijiet waqt li t-tfal jirritornaw fl-iskola ġdida. Qed nagħti commitment ċar u tont, qed nitkellem bil-Malti ċar, li din is-sena se tiftaħ l-iskola primarja tal-Qawra. Sentejn u nofs wara li kellha tiġi varata, l-iskola la fiha studenti, la sports ground u isanqas għalliema biex għal din is-sena skolastika mill-ġdid ġiet imċaħda mill-familji ta' San Pawl Baħar.